Fl-aħħar jiem Malta kisbet promozzjoni qawwija f'bosta stazzjonijiet televiżivi u siti internazzjonali li għamlu riklam ta' Malta madwar id-dinja kollha. Kien b'dan il-mod li l-istazzjon Franċiż France 2 għażel li jippreżenta l-Belt Sikta tal-Imdina għal 4 minuti sħaħ fl-aħbarijiet ta' 8 ta' filgħaxija meqjus bħala l-aktar segwit. U għastmat li dan l-istazzjon jarawh mal-5 miljun persuna fi Franza u ħafna aktar madwar id-dinja. Il-baħar ċaru d-dinja ta' taħt il-baħar, il-passatempi marbuta mal-baħar u l-ambjent naturali dominaw l-sit Ingliż Telegraph. L-istess sit jippromovi l-port il-kbir magħruf bħala l-isbaħ port mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Jitkellem ukoll dwar il-Belt Kapitali, il-Belt Valletta, bit-toroq dojoq protetti bis-swar li mbnew mill-kavallieri lura fis-seklu 16. Il-ġurnal elettroniku The Mirror jiffoka aktar fuq il-klima adattata ta' Malta anke fi żminijiet tax-xitwa. L-ikel Mediterranju bi prezzi tajbin niżlu ferm tajb mal-ġurnalista l-istess ġurnal li fi kliemu stess għalli ma kienx jaħseb li Malta għandha dan il-potenzjal. Il-New York Times ukoll sabet spazju biex tfaħħar il-Gżira Maltija u tippromovi l-aspett storiku fosthom il-fatt li Gżejjer Maltin għandhom identità li tmur lura sekli sħaħ minn żmien il-preistorja. Storja li tagħmel il-Gżejjer Maltin destinazzjoni unika fejn it-turisti jduqu l-ingredjenti kollha u jsibu dak li damu jfittxu għal snin sħaħ.